Skont il-Ministru għal-Għawdex Giovanna De Bono, il-baga fil-bajja ta' Xlendi kellha tpoġġi lill-Għawdex bħala destinazzjoni distinta għal vapuri li operaw fil-Mediterran. Il-Ministru De Bono kienet qalet li dan il-proġett kien se jkattar il-ġid ekonomiku għal benefiċċju tal-għawċin kollha. Il-pjan kien il-passiġġieri tal-cruise liners illi kienu se jkunu qed jużaw il-baga fi Xlendi kienu se jkunu qed jitwasslu l-art permezz ta' dajjes żgħar tal-vapuri stess biex imbagħad jitrakkaw mal-moll illi hemm fil-bajja. Il-Ministru Ostingat kien saħansitra qal illi minn analiżi li kienet sart mill-Awtorità Marittima kien instab illi kien hemm 32 cruise liner li operaw fil-Mediterran u li potenzjalment setgħu jirmiġġaw mal-baga. Ir-riżultati iżda jagħtu stampa għal kollox differenti minn dak imwiet. Matul is-sena l-oħra u din is-sena b'kollox daħlu Għawdex 10 cruise liners. Min tarif mod fil-Parlament mill-Ministru Ostingat u mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi joħroġ li l-ebda wieħed minn dawn il-10 cruise liners ma għamel użu mill-baga ta' Xlendi. Il-baga ta' Xlendi ġiet tiswa 60% aktar minn kemm kien ippjanat, waqt li l-ispiża finali kienet ta' 240,000 euro, oriġinarjament kien intqal illi kellha tiswa 150,000 euro.